Sejħa ċara mill-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem. Il-pajjiż jeħtieġ responsabilità fiskali, nażlu prioritajiet u pjanar long-term fl-użu ta' fondi pubbliċi. Kien dan is-sentiment komuni li ħareġ mill-laqgħa li saret bejn il-kap ta' Partit Nazzjonalista Bernard Grech u l-MEA ftit ġimgħat biss il-bogħod mill-Budget 2025 li mistenni jkun ippreżentat fil-Parlament fil-ġimgħat li ġejjin. Wa din il-laqgħa Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista waħdu ma jistax jasar mingħajr l-għajnuna tal-imsieħba soċjali kollha u fakkar illi it-triq responsabbli għandha tkun ibbażata fuq deċiżjonijiet ċari li t-tmexxija ta' pajjiżna tisma' u taġixxi favur iċ-ċittadini. Kien hawnhekk fejn Bernard Grech wiegħed lill-MEA li se jkun qed jisma' jevalwa u japplika d-deċiżjonijiet li pajjiżna għandu bżonn sabiex jimxi l qudiem. Jidher ċar illi kull ġurnata li tgħaddi il-politika tagħna qed tikkonverġi ma' dik tal-imsieħba soċjali, ma' ħafna msieħba soċjali qegħdin nitkellmu l-istess lingwa u anki dak li aħna qegħdin ngħidu numru ta' msieħba soċjali qegħdin anke jaqblu magħna fuq numru ta' miżuri. Bla dubju dan isir għaliex aħna nkunu qegħdin nosservaw, nistudjaw dak li qed jgħidu l-imsieħba soċjali nkunu qegħdin anke nadottaw dak illi aħna jidrinna li jagħmel sens fid-direzzjoni politika illi nixtiequ nieħdu l-dal-pajjiż fiha. Dal-pajjiż irid jitla t-tarġa li jmiss. Biex jitla t-tarġa li jmiss hemm bżonn ta' deċiżjonijiet politiċi li jkunu magħmulin bil-għaqal, magħmulin b'imħabba kbira lejn il-pajjiż imma wkoll lejn il-poplu Malti u Awċi. L-MEA ppreżentat ta' proposti għal futur aħjar għas-suq tax-xogħol bid-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Kevin J. Bonch jgħid li jeħtieġ investiment favur l-infrastruttura mhux biss għall-Maltin u l-Awċin iżda anke għall-barranin, xi ħaġa li teħtieġ tkun fuq bażi long term. Aħna qegħdin nilagħbu numbers game kif qed waqt il-meeting u aħna numri m'għandniex u allura il-pjanijiet ekonomiċi tagħna jridu jkunu iktar aligned ma' ir-risorsi u d-demografija tal-pajjiż tagħna. Aħna ħadna pjaċir niddiskutu dawn il-proposti tagħna mal-oppożizzjoni għaliex ovvjament pjanijiet ekonomiċi jridu jsiru fit-tul, pjanijiet ekonomiċi jridu jsiru li jiżvolġu iktar minn leġislatura waħda u allura tajjeb illi nkunu qegħdin allinjati wkoll ma' gvern alternattiv biex adapita dek ikonna pjanu miexi fuq l-istess pjan ma jkonniex għalfejn abbandunaw dan il-pjan. Fil-laqgħa semma kif l-idea ta' kompetittività b'mod kummerċjali qedbati. Dan apparti li hemm anke telf ta' talent li qed jażel jitlaq minn pajjiżna jmur jgħix barra minn Malta inkluż ħafna żgħażagħ u professjonisti. L-MEA tkellmet dwar l-importanza li jkun hemm tibdil serju fil-pjan ekonomiku fil-waqt li issir diskussjoni ta' veru bejn l-imsieba soċjali kollha. Proposta oħra qed jiffukaw fuq il-kwalità tal-ħajja, il-ħiliet u t-teknoloġija u anke t-tisjieħ fil-labor force. Apparti li saru appelli biex ma jintefqux flus fix-xejn sabiex jinħoloq ħajb meta il-proposti ma jiġux applikati fil-ħajja ta' kuljum. U hawn isemmiet il-proposta tal-metro. Il-gvern ħallija fuq l-iskaffa wara tant ftaħir qabel l-elezzjoni ġenerali. Intant preżenti għal din il-laqgħa mal-MEA kien hemm ukoll ix-Shadow Ministers Jerome Caruana Cilja u Graham Bencini u membri oħra tal-Malta Employers Association.